L-aħjar tal-musicals kienet din it-tema ta' kunċert imtella mill-Partit Laburista bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħaddiem. Bażla ta' siltiet adattati minn diversi musicals, kemm internazzjonali u anke Maltin fosthom mir-rock opera ġensna, il-mużika tal-banda tal-Partit Laburista imliet Pjazza Teatru Rjal. Banda tal-Partit Laburista li kienet komposta minn 77 bandist. Ammont sabiħ ħafna għal-banda aktar u aktar meta dawn il-bandisti doqqu b'mod volontarju. Il-kunċert li ttella uża l-għażla ta' siltiet mużikali biex irrakkonta dak li għaddew minnu il-ħaddiema biex kisbu d-drittijiet tagħhom. Kien kunċert illi il-banda tal-Partit Laburista daħlet għalih bi sfida. Kien il-ħsieb tal-amministrazzjoni li tintażel mużika mill-musicals, tħanna għalih. Is-soltu forsi konna nażlu mużika operistika u mużika klassika. Darba offrewna illi neħdu sem programm barra ġo teatru il-Belt, tħanna liħ b'koraġġ kbir, tħanna liħ brieda illi rridu naħdmu ħalli intellawh. Is-siltiet mużikali kienu interpretati bl-aqwa mod minn diversi kantanti fosthom Aldo Busuttil, Olivia Lewis u Mark Tonna. Il-banda tal-Partit Laburista twaqfet 88 sena ilu, sentejn wara li l-Partit Laburista beda jiċċelebra Jum il-Ħaddiem. Minn dak iż-żmien din il-banda ħadet sehem f'diversi avvenimenti li ttellaw mill-Partit Laburista. Minn hawn issa qed jidher biċ-ċar illi il-banda tal-Partit Laburista għandha livell mużikali għoli ħafna u għandna kultura b'saħħitha fil-partit. Il-qudiem lesti biex nagħmlu programmi bħal dawn ta' livell anka iktar minn dan.